It-tkabbir ekonomiku li esperjenza pajjiżna fl-aħħar xhur wara l-pandemija qed jippermetti li l-ekonomija tibqa' għaddejja minkejja l-isfidi internazzjonali bla preċedent. Dan ħareġ minn rapport mill-Bank Ċentrali ta' Malta dwar l-istabilità tal-pajjiż matul is-sena li għaddiet. F'dan ir-rapport ħareġ li qabel, waqt u anke issa wara l-pandemija, it-tkabbir ekonomiku f'pajjiżna huwa iżjed b'saħħtu mill-medja tal-pajjiżi l-oħra fiż-żona tal-Ewro. L-uffiċjal tal-Bank Ċentrali Alan Kassar tkellem ma' News dwar l-importanza tkabbir ekonomiku fil-kuntest tal-irkupru mill-pandemija u anke waqt l-isfidi internazzjonali ta' bħalissa. It-tkabbir ekonomiku kien importanti ħafna biex is-settur tal-settur finanzjarju jibqa' jikber ukoll anke l-miżuri li ttieħdu kemm in-naħa tal-Gvern biex iżomm l-ekonomija għaddejja u anke mill-awtoritajiet bħal Central Bank, nsemmu l-moratorja pereżempju, u anke istituzzjoni oħra bħal Malta Development Bank li jgħin lill-financial firms u wkoll kumpaniji fin-negozju biex jibqgħu għaddejjin fil-pandemija. Semmejna wkoll li s-saħħa tas-settur jawgura tajjeb ħafna biex l-ekonomija wkoll tibqa' tiffinanzja ruħha, tibqa' għaddejja. Dan ir-rapport tal-Bank Ċentrali isemmi wkoll il-banek lokali huma wkoll b'saħħithom minkejja l-pandemija. Punti inkoraġġanti wkoll fis-settur huma l-fatt li il-banek tagħna huma b'saħħithom ħafna, għandhom kapital b'saħħtu ħafna u likwidità għolja ħafna u ġejja wkoll minn ammont konsiderevoli ta' depositi. Rajna wkoll kif id-deposit baqgħu jikbru iżjed minn 8% anke issa. Ir-rapport tal-Bank Ċentrali jinnota wkoll li meta mqabbel mal-prodott domestiku gross, id-dejn nazzjonali xorta waħda se jkun inqas minn 60%. Ir-rata ta' pajjiżna tibqa' baxxa sew meta mqabbla mal-medja taż-żona tal-Ewro. Dan ir-rapport ġie ppreżentat waqt konferenza tal-aħbarijiet li ppreżenti għaliha kien hemm il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali, il-Professur Edward Cicluna. Huwa qal li lan ta' dan ir-rapport huwa li jilqa' għall-isfidi tal-ġejjieni. Fost dawn hemm dik tat-tibdil fil-klima li ddaħlet għall-ewwel darba f'dan ir-rapport. Il-Professur Cicluna qal li dan jgħin biex il-banek ikunu preparati għal quddiem u sostna li tkabbir ekonomiku u l-investimenti minn negozji huma importanti sabiex jiġġieldu l-inflazzjoni li żdiedet minħabba il-gwerra fl-Ukrajna. Allura aħna mhux nitkellmu fuqha, irridu nistudjaw, irridu naraw minn fejn huma jiġu riski, x'inhuma l-impatt ta' dawn ir-riski u x'għandek tagħmel il-framework li tibni biex tkun tista' iżommhom taħt kontroll. Preżenti wkoll kien hemm il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana li qal li l-messaġġ f'dan iż-żmien ta' sfidi bla preċedent huwa wieħed illi qatt daqs qabel ma kien hemm bżonn ta' din l-għajnuna tal-Gvern fil-kontijiet tal-enerġija u l-fuels. Qal li sas-sena d-dieħla huwa stmat li dan is-sussidju biex iżomm il-prezzijiet stabbli se jammonta għal 3.6% tal-prodott domestiku gross. Sostna li kieku l-Gvern ħadd triq tal-awsterità, il-prodott domestiku gross kien jonqos bi 2.5% u bekk l-ekonomija ta' pajjiżna kienet tesperjenza xokk permanenti. Bħalissa tnejxu żminijiet fejn l-instabilità f'diversi pajjiżi, speċjalment konna qed naraw dal-aħħar fir-Renju Unit qegħdin jieħdu sopravvent fuq il-gvernijiet, minnaħa l-oħra f'pajjiżna grazzi għad-deċiżjonijiet li ħadna u li qed nieħdu u li qed ngħidu li ħankomplu narraw fix-xhur u fis-snin li ġejjin, speċjalment f'dak li għandu x'jaqsam fil-qasam tal-enerġija, se jkomplu jiżguraw li s-sistema finanzjarju ekonomika ta' pajjiżna tibqa' stabbli.